Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija indirizza konferenza tal-aħbarijiet biex spiċċa jikkonferma li ma jafx jekk hemmx investigazzjoni fuq Keith Schembri li dwaru qed tintalab ir-responsabilità politika. Nhar it-tnejn fil-Parlament il-Ministru tal-Ġustizzja Bonnici qal il-Maġistrat Charmaine Gallia għaddejja b'inkjesta dwar l-allegazzjonijiet marbuta mal-kumpanija 17 Black. U qal l-inkjesta ntalbet mill-Pulizija ġimgħat ilu u qabel ma kien hemm rapporti fil-medja. It-tlieta fil-għaxija Adrian Delija tkellem fuq hekk u qal li ma jafx dwar min l-inkjesta. Għalinna min il-Maġistrat għadna ma nafux dil-inkjesta fuq min. Dan qed jgħidu minkejja li qed jitlob ir-responsabilità fuq din l-inkjesta. La darba sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet biex jattakka l-Prim Ministru Delija kien mistoqsi kif jaf l-inkjesta fuq Keith Schembri. Il-verità hi li ma jafx. Aħna maħniex qegħdin ngħidu fuq min l-inkjesta, aħna qed insaqsu. Imbagħad semma sensiela ta' nies beda jistaqsi jekk din l-inkjesta hix fuqhom. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija tax-Sinn Féin li min ikun taħt investigazzjoni għandu jirreżenja. Imma kien skomdu meta ġie mistoqsi jekk għandhomx jirreżenjaw l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa u d-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Casa jinstab taħt skrutinju tal-Olaf u ieħor taħt l-iskrutinju tal-FIU. It-tnejn dwar akkużi mill-aktar serji. Fil-każ ta' dawn qal li jistenna l-investigazzjoni.